Iż-żieda ta' 58 ċenteżmu għall-oli tal-ħajja mhijiex biżżejjed. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet jitkellem fil-kasin laburista ta' Haz Zabbar. U tgħidu li 58 cents biżżejjed? Jien ngħidilkom le mhumiex biżżejjed. U qal li ż-żieda mhux il-Gvern jiddeċidiha iżda b'mekkaniżmu bejn il-unions u l-employers, filwaqt li qal li l-Gvern m'għandu ebda pjan li jibdel il-mod kif din iż-żieda tinħadem. Huwa ddeskriva l-kelma perċezzjoni fil-konfront tal-problemi ta' traffiku bħala ħmerija u qal li hu stess jeħel fit-traffiku ta' kull filgħodu. Joseph Muscat sostna li l-kabinet tiegħu ma ħax żieda ta' €500 fil-ġimgħa, iżda naqas milli jitkellem dwar l-aħħar rapporti li ħarġu din il-ġimgħa u li żvelaw kif il-kellim tal-Gvern Carmelo Abela għandu paga li taqbes l-€1,000 fil-ġimgħa. Tkellem ukoll dwar is-settur tal-enerġija fejn saħaq li l-power station il-ġdida ser tiġi iżda għal darb'oħra naqas milli għati data. Dux inkwieta l-kap tal-oppożizzjoni illi ħad tiġi l-power station il-ġdida. Muscat għal darb'oħra reġa' ripeta l-istess allegazzjonijiet li għamel il-Ministru Konrad Mizzi fil-konfront tad-Deputat Nazzjonalista George Pulicino minkejja li l-Speaker tal-Kamra din il-ġimgħa sa prima faċi ksur ta' privileġġ fil-konfront ta' Konrad Mizzi.